Fl-aħħar 24 siegħa tilfet ħajjitha persuna oħra kaġun tal-COVID-19 bil-vittma tkun mara ta' 85 sena. Dan itella t-total ta' mwiet f'pajjiżna għal 570. Hekk kif issaq biżna l-miġġima minn mindu feċ l-ewwel każ ta' COVID f'pajjiżna sentejn ilu, fl-aħħar 4 ijiem kellna 11-il persuna li tilfu ħajjithom meta kienu pożittivi għall-virus. Il-Ministeru tas-Saħħa ħabbar ukoll li fl-aħħar sigħat instabbu 186 każ ġdid tal-virus filwaqt li fiequ 286 persuna oħra biex bekk il-każi attivi niżlu għal 2230. U fl-Isptar Mater Dei bħalissa hemm 89 pazjent li jinsabu pożittivi għal COVID filwaqt li 4 minnhom jinsabu fit-taqsima tal-kura intensiva. Intant, numru ta' persuni li tkellmu ma' Net News indikaw kif preżentament f'diversi swali fl-Isptar Mater Dei il-pazjenti mhumiex jingħataw tazzi u kikri għax-xorb. Dan hekk kif l-istors jinsabu out of stock mill-aktar affarijiet bażiċi li wieħed lanqas biss joħlom li ma jsibx, li ma nuqqas huwa riżultat ta' traskuraġni min-naħa tal-Gvern Laburista fl-immaniġġjar tal-isptarijiet.